L-aħħar 4 ta' Settembru sebaħ jum sabiħ li laqa lil eluf kbar ta' studenti lura l-sena skolastika ġdida. It-temp sabiħ bla dubju għen lil min forsi ħassa diffiċli joħroġ mis-sodda u jinqata' mit-tnikkir żejjed tas-sajf. L-iskejjel ukoll għenu f'dan ir-rigward, bid-daħliet ta' wħud minnhom imżejnin kif kien il-każ fl-iskejjel li żorna aħna, battalwien, karattri animati u mużika ferriħija li qajmu l-entużjażmu fost l-istudenti. Bwiċċhom għad-dawl u lesti għal dak li hemm imħejji għalihom, it-tfal imlew il-klassijiet il-ġodda li fihom se jkunu qed jieħdu t-tagħlim tagħhom. Il-lamtati minn fuq s'isfel u kuntenti li reġgħu iltaqgħu ma' sħabhom li kellhom mis-sena li għaddiet u oħrajn ġodda, ma' News l-istudenti qalu li jinsabu ħerqana biex b'determinazzjoni jelbu l-isfidi li ġib magħha s-sena skolastika. L-ewwel ġurnata tal-iskola wara s-sajf naħseb ħadtu ħafna gost. Issa kif qed tħossukom li ħad terġgħu titlu l-iskola? All right. Tajjeb. Ferħana ħafna. Qed iħossni ferħana ħafna u qed iħossni nervuża wkoll fl-istess ħin għax nagħmel ħbieb ġodda u ħafna affarijiet ġodda. Tajjeb. Tajjeb. Kontini nistennija ħafna l-iskola jiena għax vera nieħu pjaċir. X'taħsbu li ppjanawlkom it-teachers għal din il-ġurnata? Nikdbu u naqraw. Naħseb tagħmlu l-Mezz, ovvja, tagħmlu l-English u l-Malti u preparaw. U naħsbu nagħmlu naqa art, science u English. Ħanagħmel ħafna ħbieb ġodda. Jekk ikunu rridu nilagħbu. First day of school noqgħod nipprova nagħmel ħbieb ġodda, nilgħab magħhom, nipprova nara fiex nista' ngħinhom u ħafna affarijiet kind. Il-ġenituri u anke n-nanniet ukoll kellhom emozzjonijiet differenti, min bidmuh fajneħ u min kuntent li t-tfal jistgħu jerġgħu jkunu fl-ambjent ta' skola, jiltaqgħu ma' sħabhom u mal-allima. It-tifel se jkun qed jerġa' jidħol l-iskola wara s-sajf kif qed tħossok? Tajjeb, looking forward as such. Ħalli jagħmel sena oħra skola. Naqa' qalbi maqsuma se nimmissjah għax ħadd pjaċir noqgħod miegħu, però naf kont naħdem din l-iskola naf li ħajkun fidej tajbin. Eċċitata wkoll peress li dejjem iwassal jiena u niġi għalija u hekk. Nimmissjaw it-tifla ħafna, għamlet sajf miegħi u wara s-sajsux 3 xhur ma jgħid ovvjament immissjaħħa, jew immissjaħħa. Il-ġurnata għalihom sabiħ ħafna ma aħna nimmissjaw żgura. Bes li dejjem kien miegħi inħossu ħafna u anke ta' oħta, tfal ġieli żammethom ukoll. Ta' dawn l-iskola timmissjahom ħafna tfal. Kuntenta ħafna u fl-istessin eċitata ħafna wkoll. Ħadd immissjahom? Iva ħafna ħanimmissja ħadd-tifla ħafna. Iva ħanimmissja dis-sena Kate, to be honest, qabel ħarġu u nemozzjona ruħi, sorry. Għax hija l-aħħar sena tagħha hawnhekk u mbagħad taqlib li sekondarja, ma nistax nemmen li 8 snin għaddew rieħ. Eċitati wkoll kienu l-ħaddiema tal-Iskola Primarja Santu Masmur ta' Ħaltarxien li stqarrew magħna kif l-istituzzjoni edukattiva qed terġa' timtela bil-ħajja wara sajf kwiet b'ħidma wara l-kwinti. Kontenta ħafna li naħdem ma' tfal, ikunu eċitati l-ewwel darba, ifhem kulħadd jgħidlek hello u bonġu, u ma' żmien tidhom anke bisimhom u tilqahom dejjem nilqahom fil-bib. Jiena wkoll inkun isni l-ewwel darba illum eċitata li jitlu tfal bl-uniformi u jibdew l-istudju tagħhom. Imma fis-sajf tkun differenti fix-xitwa tkun iktar intensiva. Ma naqsux ukoll l-aspettattivi ta' tfal għal ġejjini tagħhom biex dak li qed jiżraw bħalissa ikunu jistgħu jaħsduh il quddiem u jwassalhom għal dak li tant jixtiequ. U x'tixtieq issir la tikber? Jiena għala nikber nixtieq insir jew pulizija, jew teacher, jew hairdresser, tabib. Hairdresser. Jiena rrid insir tabiba. Li nixtieq insir police.